Lest taċċettaħ il-mandat tal-poplu fir-referendum? Żgur mela, Kif beħsibek tivvota għal-liġi tad-divorzju biex tidħol? naħseb issa għandna mandat ċar quddiem il-poplu x'għandna nagħmlu fil-Parlament u naħseb illi Alla ħares il-Parlament ma nagħmlux dak li għandna l-poplu l-bieraħ. Tajjeb. Personali diġà tkellimt qabel se nagħmel u naħseb illi ħajja faċli għax issa l-poplu qabel ma dak li kont qed Ovvjament, irridu nħarsu liġi l-ewwel, diskussjonijiet twal issa, irridu nisimgħu wkoll iż-żewġ naħat, ġifieri nifhmu billi hemm madwar 48% tal-poplu kien kontra, ġifieri naħseb li meta nagħmlu liġi irridu nisimgħu iż-żewġ naħat li huma, irridu nagħmlu liġi li tirrispetta l kulħadd, imma ovvjament fl-aħħar mill-aħħar liġi li daħħal prinċipju l-poplu vota fuq. Segwuk il-membri parlamentari l-oħrajn tal-gvern għax uħud minnhom ħajastienu. X'jagħmlu l-oħrajn ma nafx. Naħseb li anke aħna issa bħala grupp għandna npoġġu bil-qiegħda nitkellmu bejnietna nifhem li hemm oħrajn illi issa għandhom problema għaliex il-kuxjenza tagħhom tajt mod u l-poplu tagħhom tajt ieħor u biex tagħmel dal-bilanċ mhux faċli, nifhem assolutament mhux faċli, imma naħseb illi issa npoġġi bil-qiegħda u rridu nsibu metodu kif dan nagħmlu. Sorpriż bir-riżultat? Fem sorpriż u le, ġifieri jiena personalment ma kontx naħseb illi għaddi, imma fl-aħħar mill-aħħar ir-riżultat huwa li hu qed jagħti messaġġ lil alkoll u rridu dan il-messaġġ nirrispettaw. Il-poplu huwa sovran u d-deċiżjoni tal-poplu kif qal il-Prim Ministru għandha tkun rispettata. Beħsibek taċċetta l-mandat tal-poplu fir-referendum? Kabinet fl-10, għadha xar minuti tard. Għadek taħseb li għandek tirriżenja? Għadek? Għanna nirrispondi jiena qaraw sew xi ktieb il-kieku l-partit ma qabilx minn jkun nirriżenja, il-partit qabel miegħek. Kif se tivvota? Ministru, mistoqsija, beħsibek taċċetta l-mandat tal-poplu fir-referendum? Minna l-opinjoni tiegħi diġà esprimejta u konvinta minn dak li għad qabel. Beħsibek tivvota iva jew le? Ministru, beħsibek taċċetta l-mandat tal-poplu? Il-poplu tkellem. Komitin iddeċiedu pratikament il-way forward u d-deċiżjoni tal-poplu tkun rispettata. Beħsibek David tivvoti iva l-dħul tal-liġi tad-divorzju? Aħna għandna mozzjoni issa li titress bil li ovvjament imbagħad tkun irresa hawnhekk u ovvjament id-deċiżjoni tal-poplu tkun rispettata. Grazzi. Jiena dejjem ġifri esprimejt anke il-pożizzjoni tiegħi anke minn qabel sar referendum illi nirrispetta naturalment id-deċiżjoni tal-poplu. Ġifri dik għadta minn qabel from day one nemmen fiha u nibqa' nsostniha. Il-pożizzjoni tiegħek dwar kollegi tiegħek li jistgħu jestienu f'dal-vot? Le, naturalment dina hija xi ħaġa li tiddependi minnhom, ġifieri ma naħsibx li membru parlamentari għandu jitkellem għal xi membru parlamentari ieħor. Naturalment dik hija d-deċiżjoni tagħhom, kulħadd għandu l-vot, kulħadd għandu wkoll free vote, ġifieri liberalment jivvota u jiddeċiedi kif jidirlu l-aħjar u fl-interess naturalment ġifieri tal-komunità kollha. Hemm xi affarijiet fil-liġi kif proposta li taħseb li għandhom jinbidlu? Din hija ħalli ngħidlek hekk, jiena din hija punt interessanti ħafna. Fil-fatt anke meta kien hemm id-debate fil-Parlament qedta wkoll il għaliex titħaddet fuq punti naturalment prinċipali, però ma titħadditx imbagħad fuq id-dettall. Id-dettall issa ħajasal f'dan l-istadju, naturalment issa jiena hawnhekk ukoll nappella illi kemm jista' jkun nidħlu naraw vera x'inhuma l-interessi tal-familja, ta' min jiżżewweġ, ta' min ħajarġa jiżżewweġ, ta' tfal ukoll naturalment li ma kellhomx ukoll l-espressjoni f'dan ir-referendum. Ġifieri tfal nafu li m'għandhomx vot għal daqstant irridu naraw biex insegwu anke wkoll nipproteġu l-interess tagħhom u naħseb dik hija id-dover li għandu kull parlamentari f'dan is-sitwazzjoni. Tara li l-piżijiet finanzjarji bħal kontijiet li qed jopponi dal-gvern fuq il-familji jista' tkun waħda mill-problemi? Problemi għal mħabba ġifri li jiddivorzjaw nies minħabba dak il-fatt, le, però di domanda li m'għandix taqsam messaġġ mal-sitwazzjoni. Jiena dejjem ngħid ħaġa. Ġifri fid-dinja kollox huwa problema. Naħseb il-problema li għandna hija illi s-soċjetà kif inhi tant illum għandna. Il-Parlament ta' jkun hemm leġiżlazzjoni issa. Jiena dejjem għad nirrispetta r-riżultat tal-referendum, iktar u iktar il-kostituenza tiegħi l-ewwel distrett kienu wkoll favur il-referendum bażikament ibbażat fuq dan l-abbozz li nagħmlu minn kollox biex inkomplu nagħmluh iktar family friendly. Jiena naħseb li wieħed jista' jżewweġ biex nużaw il-kelma, id-dritt ċivili li issa l-Maltin ħajkollhom ma' miżuri iktar family friendly. Naħseb li
mhux impossibbli li jsir. Għandhom iżegwu kien membri parlamentari tal-gvern fil-votazzjoni. Ma ħsibx li hemm diffikultà biex wieħed jirrispetta il-prinċipji demokratiċi li per-nazzjoni stadina kellu. Grazzi. Grazzi dot. Biħsibek tivotiva l-tħul tal-liġi tad-divorzju f'pajjiżna? Sorry, ma fimtek. Biħsibek tivotiva l-tħul tal-liġi tad-divorzju f'pajjiżna? Issa għandna l-proċess parlamentari, inħallu l-proċess parlamentari u bad kulħadd jivvota wara l-proċess parlamentari. Taċċetta l-mandat tal-poplu fir-referendum? Jekk qed tistaqsini kif ħan nivvota skont il-kuxenza. X'taħseb fuq il-mozzjoni? Mozzjoni li ma fiex ħafna ħsieb warajha. Hija mozzjoni li qiegħda tipproponi xejn li bażikament dak li diġà għandna u diġà sar. X'għandu jsir issa l-konġeni tal-divorzju? Għandu il-parlamentari tal-gvern għandhom jibdaw skont il-kuxjenza jew skont il-wil tal-poplu. Naħseb li l-Prim Ministru diġà għamilha ċara li kulħadd għandu dritt jivvota skont il-kuxenza. Jekk li jista' jkun ma taċċettax il-mandat tal-poplu? Jien qed ngħid nivvota skont il-kuxenza.